Bħala parti minn kampanja nazzjonali, aktar minn 300 qattus ieħor ta' triq se jiġu msewwija u ċċippjati sax-xahar id-dieħel. B'investiment ta' 200,000 euro din il-kampanja mid-Direttorat tal-Ħarsien tal-Annimali għandha lan li tikkontrolla il-popolazzjoni kbira ta' qtates fit-toroq f'pajjiżna u mistennija tindirizza madwar 5,000 qattus fis-sena. Il-pjan se jieħu konsiderazzjoni l-bżonnijiet speċifiċi tal-komunitajiet u l-popolazzjoni ta' qtates preżenti f'żoni differenti. Romina Frendo li qed tmexxi din il-kampanja spjegat li minn mindu fetħu l-applikazzjonijiet għal din il-kampanja kienu bosta li ċemplu biex isewwu il-qtates ta' triq. Fortunatament għaw ħafna miżinformazzjoni. Il-miżinformazzjoni kultant iġġal in-nies taħseb li jekk qed isewwu l-qtates qed jagħmlu xi ħaġa kontra n-natura, fil-veru fatt l-oppost huwa il-verità għax meta tinsewwu l-qtates qed nifrankaw ħafna mart lill-qtates. Mart li jiġi trasferit ġifieri b'ħafna modi. Din il-kampanja titwettaq bħala waħda mill-1000 proposta tal-Manifest Elettorali Laburista Malta flimkien u qed qis il-bżonnijiet speċifiċi tal-komunitajiet varji. Il-qtates jinġabru kemm minn trappers ta' esperjenza kif ukoll mill-pubbliku in ġenerali. Nħeġġu l-pubbliku qed jirrispondi ġifieri bħala Dipartiment tal-Animal Welfare hemm l-equipment kollu li huwa available against a very small deposit u nurruhom kif jintuża l-equipment u meta jkollhom l-appuntament bażikament jiġbru l-equipment u jistgħu jaqbdu qtates. Biex wieħed jagħmel użu minn dan is-servizz jista' jagħmel kuntatt mad-dipartiment permezz tan-numru 2292 4999 bejn is-7 ta' filgħodu u 3 ta' wara nofsinhar, mit-2 sal-ġimgħa jew permezz ta' email fuq neutering.mafa@gov.mt.